A simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Inselmilkom il-koll, jina Fader Timon Merċiqa mill-parroċċja taż-Żejtun imma qiegħed naħdem il-Ħamrun fil-Knisja tad-Duluri. Inselmilkom il-koll u nilqakom għal din l-Ewkaristija billi flimkien irroddu ir-rat tas-salib fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ħoti eżies miġburin fis-sem il-mulej ħalli niċċelebraw din l-Ewkaristija li llum qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-qalb bla teba tal-Verġni Mqazza Marija. Marija hija dik li l-qalb tagħha kienet safja sa mill-bidunet tal-konċipiment. Marija l-qalb tagħha infetħet bħal ta' Ġesu biex tilqa' lilna fi ħdana. Ħoti eżies ejjew narfu ħtijietna ħalli niċċelebraw tajjeb dawn il-misteri qaddisa. Nistaqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. U jħen għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla, int ħejjejt amara xirqa lill-Ispiritu is-Santu fil-qalb tal-Verġni Mqazza Marija, fil-ħnina tiegħek għamel li bit-talb tagħha jisħoq inna nkunu tempju tal-glorja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Nisel il-poplu tiegħi ikun magħruf fost il-ġinus u liedhom qalb il-poplu. Kull min jarahom jarafhom li huma nisel imbierek mill-mulej. Nifraħ fuq li nifraħ
bil-mulej taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Għax hu libbisni bil-bies tas-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għattini, bħala rus imżejjem b'kuruna, bħala rusa tlellex bil-ġawar tagħha. Bħalma l-art tnibbet l-imbiet, bħalma l-ġnien inibbet il-miżruħ fih. Hekk il-mulej inibbet il-ġustizzja u l-foħrija, quddiem kollha kemm huma l-ġinus. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi, ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Ferħet qalbi bil-mulej, rtefet rasi fil-mulej, iddieħek fommi bl-edewwa tiegħi għax fraħt bis-salvazzjoni tiegħek. Flimkien, ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Tkisser il-qaws tal-qawwijin u d-dajfin tħażmu bil-ħila. L-imxebbajn bil-ħobs inkrew u ma baqgħux jitħabtu l-imġewħin. Il-mara bla tfal wildet 7 u dbielet il-mara b'ħafna tfal. Flimkien, ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Il-mulej jibgħat il-mewt u jagħti l-ħajja, iniżżel fl-imwiet u jtella. Il-mulej ifaqqar u jagħti l-ġid, ibaxxi u jolli wkoll. Flimkien, ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Iqajjem mit-trapp lill-imsejknin u l-fqajjar jerfgħu mill-miżbla u jqegħdhom mal-kbarat biex jirtu t-tron ta' ġieħ. Flimkien, ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Ħinja il-Verġini Marija li żammet sewwa f'qalba il-kelma tal-Alla u kienet taħseb fuqha bejna u bejn ruħha. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Ta' kull sena, il-ġenituri ta' Ġessu kienu jmorru Ġerusalemm għal festa tal-Eid. Meta kellu 12 sena telgħu wkoll skont id-drawwa ta' dik il-festa. Wara li għaddew dawk il-ġranet qabdu it-triq lura. Imma tfajjel Ġessu baqa' Ġerusalemm bla ma kienu jafu l-ġenituri tiegħu. Huma ħasbuh qiegħed ma' xi wħud li kienu fit-triq magħhom. Iżda meta wara jum mixi fiċ-ċewħ fost rabathom u n-nies li kienu jafuhom ma sabuhx u għalhekk reġgħu lura Ġerusalemm ifittxuh. Wara 3 ijiem sabuh fit-tempju bil-qiegħda f'nofs l-għalliema jismagħhom u jistaqsihom u kull min semgħu baqa' mistaġeb bid-den u t-tweġibijiet tiegħu. Kif rawh instamtu u ommu qaltlu, ibni, dan għaliex għamiltilna hekk? Ara, missierek u jiena konna qegħdin infittxuk b'qalbna maqsuma. U għalilhom, u għaliex kontu qegħdin tfittxuni? Ma tafux li jiena għandi nkun f'dak li hu ta' missieri? Iżda kliemu ma femuhx. Imbagħad niżel magħhom u reġa' mar Nażaret u kien jobdihom u ommu kienet tos f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ħoti eżis, għandna Vanġelu sabiħ ħafna meta il-ġenituri ta' Ġessu, Marija u Giuseppi,
ma sabux magħhom jew maqrabathom lil Ġesu. Però waħda mill-sentenza sabiħa li toġobni ħafna f'dan il-Vanġelu hija l-aħħar waħda u ommu kienet tosf qalba dawn il-ħwejjeġ kollha. Il-qalb ta' Marija. Il-qalb ta' Marija safja kienet tikkontempla il-ħin kollu il-misteru ta' Ġesu. Il-qalb ta' Marija kienet fl-ispiritu ta' Alla l-ħin kollu. Il-qalb ta' Marija kienet impoġġija għas-servizz ta' Ġesu u tal-Knisja. Meta Ġesu kiber, ġabar l-apostli miegħu, Marija baqgħet għas-servizz ta' din il-komunità, ta' din l-ewwel komunità, u baqgħet ukoll mogħtija għas-servizz tal-Knisja in ġenerali sal-lum u tibqa' sal-aħħar tad-dinja għax Marija tħobbna, Marija hija omna, Marija Ġesu tajjinna bħala omna taħt is-salib. Marija għandha l-qalb tagħha immakulata, hija l-kunċizzjoni, Marija għandha l-qalb tagħha miftuħa għalina l-koll. Il-pass li rridu nagħmlu aħna huwa li nfittxuha, li nitolbuha, li nersqu leha għaliex hi għandha l-mezzi kollha biex tressaqna lejn Ġesu. Marija hija dik li turina it-triq lejn Ġesu. Tipponta s-soba lejn it-triq li aħna rridu nimxu ngħaddu minnha biex naslu għand Ġesu. Ġesu jasal għandna, imma inki permezz ta' Marija, għax Marija hija għajnuna kbira lina. Imma lil Marija kif qegħdin nittrattawha? Qegħdin inħobbuha, qegħdin nitolbuha tressaqna lejn Ġesu, jew nieqfu biss fuq il-livell sentimentali. Il-qalb sabiħa ta' Marija kienet miftuħa għal Ġesu il-ħin kollu, tul ħajjitha kollha. U aħna wkoll hekk irridu nagħmlu, irridu nduru lejn Marija bħala omm il-Knisja, bħala omna għax aħna il-Knisja, nduru leha u nitolbuha biex turina it-triq biex naslu għand bina Ġesu. Entħuna Ġesu, għalli Ġesu irid jasal għandna inki permezz ta' din il-mara straordinarja li tagħti l-ħajja tagħha bħalma ta' Ġesu, ma mititx fuq is-salib bħal Ġesu għallina għas-salvazzjoni tad-dinja, imma il-qalb tagħha soffriet bħal Ġesu, għexet id-tbattija u l-ferħ ma' Ġesu u mad-dixxipli tiegħu biex hekk hi wkoll tgħaddi mill-istess ferħ u tbattija li għadda Ġesu u aħna wkoll irridu ngħaddu minn din l-esperjenza tal-ferħ u tan-niket fil-ħajja tagħna u ngħaddu minnhom u għalhekk irridu nħallu lil Marija tiggwidana tmexxina għaliex diġà għaddiet minnhom ukoll. Speċjalment hija u timxi wara il-mulej bina li sofra tant u hi ratu jisofri, ratu jifraħ u miegħu hija sofriet u miegħu hija ferħet. Jalla din il-grazzja li tagħna Ġesu ta' Marija fil-ħajja tagħna nożżuha u nużawha mhux għall-egoiżmu tagħna, ma għas-servizz tal-Knisja, għas-servizz tal-Knisja. Marija qiegħda hemm għas-servizz tal-Knisja kollha. U l-Knisja huwa aħna l-koll flimkien u nitaxqu wkoll illum u kull jum bis-sebħ u l-ġmiel ta' din il-mara hekk sabiħa Marija Immakulata.
Ħuti eżis. Aħna u niftakru illum fil-ħajja ta' ġabra u ta' talb li l-Verġni Marija għexet fid-dar tagħha ta' Nażaret flimkien ma' bina Ġessu u ma' San Ġusepp, tos dejjem f'qalba u taħseb fuq il-misteri kbar li kienu jisseħħu madwarha. Nitolbuha tidħol għalina u taqlalna minant bina Ġessu il-grazzja li tul ħajjitna ma nieqfu qatt naħsbu fuq il-misteri tas-salvazzjoni tagħna. Mulej Ġessu, inti imlejt bil-feħ lil ommok il-Verġni Marija li qatt ma kienet tieqaf toss f'qalba il-misteri tat-twelid tiegħek u tat-tfulitek. Imla bil-feħ li l-Knisja tiegħek hija u tgħix dawn il-misteri fil-liturġija tagħha. Nitolbu. Tidħol għalina quddiemek mulej l-omm imqazza tiegħek. Mulej Ġessu, inti rid li sejf ta' niket jinfet qalb il-Verġni Marija. Kif ħabrilha ix-xwejjaħ xmun meta ippreżentak fit-tempju. Għat-talb tagħha qawwi il-qalb umli ta' dawk kollha li llum fid-dinja huma mġarbin mill-lemm u min-niket tal-ħajja. Nitolbu. Tidħol għalina quddiemek mulej l-omm imqazza tiegħek. Mulej Ġessu, ommok il-Verġni Marija żammet sewwa f'qalba il-kelma li Alla bat jgħidilha mal-Anġlu Gabriele. Kun magħna dejjem biex bil-għajnuna tat-talb tagħha aħna wkoll nożżu f'qalbna il-kelma tiegħek li titħabbrilna kull darba li nieħdu sehem fiċ-ċelebrazzjoni tal-misteri qaddisa. Nitolbu. Tidħol għalina quddiemek mulej l-omm imqazza tiegħek. Mulej Ġessu, ommok Marija ħdejn is-salib tiegħek laqet l-aħħar xewqat tiegħek u għożżithom f'qalba. U hekk ħadnet bħala qulieda il-bnedmin kollha li fdajtilha f'idejha. Ilqaj it-talb li tammillek għall-bżonnijiet tagħna biex teħlisna minn kull deni ta' issa u tal-li ġej. Nitolbu. Tidħol għalina quddiemek mulej l-omm imqazza tiegħek. U issa irresqu dan it-talb li għodna kif esprimejna bil-fom u talb ieħor li jinsab f'qalbna bl-interċessjoni tal-istess Omm tagħna Marija billi flimkien ngħidu Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġessu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Itolbu sabiex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej jittalbu l-offerti li l-fidili tiegħek qegħdin jagħmlulek fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija biex ikunu joġbu lilek u jagħtu lilna l-għajnuna tat-tjieba tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Unfaħruk, inberkuk, unxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu is-Santu u bla ma ittifset il-glorja ta' ġbubita tat li d-dinja id-daw ta' dejjem lil Ġesu Kristu Sidna. Biħi faħru l-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk ismewiet ma' s-serafini u mal-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom il-qani tolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima kollha intendulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis, tassew int mulej. Inti lajn ta' kull dussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna. Li meta kien sejjer biex minn rajħibati ħa il-ħobs, radlek il-ħajr, qasam taħ li dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla Ġesu ħaj il-kalċi reġarat il-ħajr taħ li dixxipli tiegħu qal. Ħudu u jxorbu minnu il-kol, għaliex dan huwa il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. U għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin tas-Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr, għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lina li nieħdu sem minn dan il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar ukoll mulej fil-Knisja tiegħek imxerda madwar id-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles,
mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fħutna il-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħen ukoll għalina nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzalhom ta' Alla Marija, tal-Arus tagħha San Ġusepp, tal-Apostli u tal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġuħ glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U issa bħal aħwa ngħidu dik it-talba li għallimna l-mulej għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina u l-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu, inti li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li intrid fiha. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-Mulej Ġesu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Bħal aħwa nagħtu sinjal ta' paċi li xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu bin Marija, il-ħaruf ta' Alla l-ħaj li jneħħi dnubiet id-dinja, ħen dawk li ġew mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li nidħol taħt is-saqaf tiegħek, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej inti għadna mal-poplu li fdejt għalik għal dejjem. Aħna u niċċelebraw it-tifkira ta' ibnek, għatina il-ġieħ li nimtlew bil-grazzja tiegħek u saħħaħna dejjem fis-salvazzjoni.
bi Kristu Sidna Amen. u l-mulej ma'kom, U miegħek ukoll. imbirku l-mulej Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' it-talb tagħna, eħlesejna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik isma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tkun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek frilna d-dubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħolġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missiena li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dnubietna palma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbilka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbilka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbilka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbilka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbilka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbilka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbilka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbilka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbilka inti fost in-nisa
u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, inbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik jisma tartana, Ġesu li twilet għalina u li tkulli bentijek bħalna. U Ġesu tijek frinna d-nubit neħlisna minnar tal-infern, uħu ġenna l-erwi kolla l-aktar dawk li għandhom bżon tal-ħnina minn tijek. Nikonsidraw fit-tieni misteru minn tal-fer, meta sidna Marija marret iżżur l-qariba tagħha Santa Elizabetta. Missina li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif is-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, inbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, inbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, inbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, inbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, inbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, inbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, inbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, inbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, inbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, inbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, inbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti jomna, għalik jisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tkulli bentijek bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubitna eħlisna min-nar tal-infern, ħol ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru minn tal-feħ, meta sidna Ġesu Kristu twilet fl-art ta' Betlem. Missina li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif is-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, inbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek,
inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrina d-dubitna eħlisna min-nar tal-infern, ħolġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi santnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma it-taltana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-dubitna eħlisna min-nar tal-infern u ħolġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Ngħidu flimkien is-Salve Reġina, slim għalik Sultana Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek li tnedu aħna li nikbu u li nolfqu f'dan il-witta d-dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwallejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turfnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina qopija u ħelwa Verġni Marija. Nitolbu għall-intenzjoni tal-Papa. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
Ikolli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom mulej il-Missieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom, Jistrieħu huma fil-paċi. ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena, Kristu ħniena. Kristu ħniena, Mulej ħniena. mulej ħniena, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu il-qajt tal-btana. Kristu il-qattal btana, Missier eterna Alla. ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' ġbejbiet. itlob għalina, Ta' Kristu. itlob għalina, Il-Knisja. itlob għalina, Tal-ħniena. itlob għalina, Tal-grazzja ta' Alla. itlob għalina, U xebba. itlob għalina, It-tama. itlob għalina, L-iżjed safja. itlob għalina, L-iżjed nadifa. itlob għalina, Bla teba. itlob għalina, Li tisħoq l-imħabba. itlob għalina, Tal-aġeb. itlob għalina, Tal-pariri tajjeb. itlob għalina, Ta' min ħalaqna. itlob għalina, Ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok għaqal. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħnina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mera tal-qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-feħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispiritu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tjiba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kewba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-mitimbin. itlob għalina, Faraġġ tal-migranti. itlob għalina, Faraġġ tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddissin kollha. itlob għalina, Sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella is-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rużarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja. aħfrilna nitolbuk mulej, Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati li inna għaddejja tijek mulej Alla. Nitolbu. Li ngawdu dejjem is-saħħa fil-ruħ u fil-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u it-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla
fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispiriti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-Ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddet Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Roccu, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Prega, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisa protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U għala li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u tad-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nejdu flimkien, ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini u imbirek San Giuseppe Arus Kassissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu.